It-tnejn li ġej il-Partit Nazzjonalista se jippubblika l-proposti tiegħu dwar l-emendi kostituzzjonali skont dak propost mill-Kummissjoni Venezja. Dan ħabbru l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt intervista imxandra fuq Net Television u kienet jiġi intervistat minn Rebecca Cilja, ġurnalista tal-Malta Independent. Adrian Delija qal li l-Partit Nazzjonalista se jkun qed jieħu dan il-pass wara laqgħa tal-grupp parlamentari. Jiena nhar it-tnejn stess ħanlaqgħa grupp parlamentari għandna dokument illi huwa robust immens illi ndemnu illi jifli jara jiżen daw kollha li huma l-ħtiġijiet highlighted by the Venice Commission u l-proposti tagħna robusti li verament ħajmlu d-differenza illi jekk jiġu aċċettati nkunu kapaċi nuru illi badna triq tajba biex insewwu l-ħsara li saret. Adrian Delija kompla li anke dwar dan il-partit immexxi minnu qed juri li għandu strateġija propożittiva u mhux reattiva. Dan anke meta l-Partit Nazzjonalista mhux jaqbel mal-mod kif il-Gvern ta' Roberta Bela qed jitratta l-proposti ppreżentati mill-Kummissjoni Venezja. Għaldaqstant u stieden lill-Gvern biex jevita li l-konsegwenzi jsiru irreparabbli qabel ma niġu f'salib it-toroq. Konsegwenzi ta' dak partikolarment meta tinħarsu lejn il-Manival. Meta qed inħarsu lejn telfin ta' eluf kbar ta' jobs ta' impjiegi imħallsin tajjeb jekk il-pajjiż tagħna jiġi blacklisted. Il-konsegwenzi huma kbar, l-opportunità hija issa għax qegħdin verament f'salib it-toroq. Mistoqsi dwar l-effetti tal-coronavirus fuq pajjiżna, Adrian Delija esprima tħassib tiegħu li l-istrateġija post-COVID ma teżistix. F'dan is-sens u staqsa x'inhuma l-inċentivi għall-investiment biex naraw li jkunu salvati l-impjiegi. Inkwetanti li l-Gvern l-ewwel ħalli jħtaqa minflok ma jevita li jiġri dan minn qabel. Qisu il-perspettiva tal-Gvern ili l-ewwel jara min ħajjaqa. Imbagħad meta jkun mal-art forsi jipprova jtieħ xi ħaġa ħalli jstejqer. Aħna l-perspettiva tagħna hija mhux reattiva, imma li inti tantiċipa tara x'inhuma l-bżonni teħtiġiet illum to survive, evolve, transform. Fil-waqt la qal li se jerġa' jkun qed jiltaqa' mas-Soprintendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci, qal li jinkwetaħ il-fatt li l-Professur Gauci u l-Ministru Chris Fern qed jaqblu dwar x'miżuri għandhom jittieħdu fil-waqt li l-Prim Ministru Roberta Bela qed joħroġ messaġġi differenti. Mistoqsi dwar l-isfidi interni fil-partit, Adrian Delija qal li l-Partit Nazzjonalista l-ewwel irid jirrikonoxxi b'umiltà fejn żbalja u jitgħallem minn dawk l-iżbalji għax il-partit irid jagħti l-messaġġ li kapaċi jispira, kommess jaħdem aktar biex il-poplu jkollu gvern alternattiv. Il-Partit Nazzjonalista huwa kommess kuljum illi naħdmu iktar biex fir-riżorsi li għandna jirnexxinna, we magnify them, we move and get stronger, ħalli aħna xogħolna hu illi nagħtu opportunità lin-nies li kollhom għażla ċara, tajba, serja ta' gvern alternattiv. Dwar l-immigrazzjoni, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li waħda mill-problemi li għandu pajjiżna f'dan is-settur delikat li l-Gvern mhux jirnexxielu jasal fil-qbil u jikkonvinċi lill-Unjoni Ewropea fosthom biex naraw kif jinqabdu traffikanti.